Għala meta l-politiku jitkellem fuq klassi medja, u l-pajjiż jippreżentaħ bħala pajjiż tal-klassi medja, dik hija gidba soċjoloġika. X'aħna nafu li hemm distakki kbar, polarizzazzjoni soċjali u ekonomika bejn klassijiet differenti. Ġifieri, u dawn mhux jonqsu qegħdin jiżdiedu. Fil-fatt nitkellem fuq pajjiż ta' żewġ gżejjer. Tajjeb, biex ovvjament nibqa' fid-diskors binarju u ma nikkomplikax iktar. Però dan huwa diskors li juri li Għajdilna x'numa dal-żewġ gżejjer ma interessanti bla dubju. Gżejjer li ovvjament ta' min għandu l-poter, il-gżira ta' min għandu il-flus, ta' min akkumula il-ġit, u meta inti għandek konċentrazzjoni tajjeb ta' ġitu ta' poter, għandek il-poter sintendi li tiddetta. Tajjeb ir-ritmu tiegħek, it-ton tiegħek, l-aspettattivi tiegħek, etc. etc. Tajjeb, imma mbagħad għandek ovvjament min qed jgħix bil-prekarjat, min ma jafx jekk hux ħajjiekol il-lejla, min ma jafx jekk għandux saqaf il-lejla, etc. Din hija l-polarizzazzjoni li qegħdin nitkellmu dwarhom. Issa meta inti għandek tifel u tifla li ma tafx jekk hux se tiekol il-lejla, li ma tafx jekk għandix saqaf, jekk ma tafx jekk hux se taqla xeba xebun il-lejla, tajjeb ovvjament l-aħħar li ħaġa li tiġik f'moħħok hija l-edukazzjoni tiegħek u traġitt edukattiv tiegħek. Jiġifieri, hemmhekk qed nagħti eżempju żgħir ta' kif il-kuntest jimpatta ħafna drabi b'mod permanenti mhux biss fuq it-traġitt edukattiv tiegħek imma wkoll fuq il-mod kif tħares lek innifsek kważi tista' tgħid għal omrok. Tajjeb, jiġifieri dik hija importanti ħafna li nifhmuha.